alone. Yesterday's story was incredible. Għattini darba Studio 18 ser kun qed itella il-produzzjoni Dear Pete, din it-darba f'Teatru Salesian. Din il-produzzjoni taħt id-direzzjoni ta' Jean-Marc Caffa hija mmirata kemm għat-tfal u għall-familji. Net News tkellem mal-produttur ta' Dear Pete fejn spjega l-mottiv ta' din il-produzzjoni kif ukoll l-irwol tiegħu. Dear Pete hija storja fuq tifel ismu Pete li għandu 10 snin li tilef kemm l-omm u kemm il-missieru. Però għalkemm jgħix waħdu ma jħossux lonely kif ngħidu bl-Ingliż għax għandu sħabu u permezz tas-sapport ta' sħabu u tal-ġirien tiegħu naraw u nesploraw kif jista' jieleb dawk id-diffikultajiet tal-ħajja li s-soltu morru għand il-ġenituri għalihom. Ma Pete ser ikolli mur nsabu pereżempju. Jiena bħala producer nara li dik il-viżjoni tad-direttur issir fatt on stage. Tkellimna wkoll ma' Francesco Grek, il-kompożitur tal-mużika użata f'Dear Pete, fejn qalilna kif ġiet magħmula l-mużika. Hija esperjenza interessanti f'dan il-każ għax mhux biss ktibt il-mużika ma ħdimta mal-mużiċisti nifisom. Seeing li dan huwa device theater, meta wieħed jikteb score ma tistax tkun score li ma tkunx flessibbli. Allura l-iskors huma kemm jista' jkun flessibbli biex hekk kemm il-mużiċisti jkollhom il-libertà illi joħolqu huma stess partijiet mill-mużika u kemm ukoll l-atturi ikunu liberi on stage. Ilna dej mhux ħażin, ngħaddejjin aktar minn sena fuq dil-biċċa xogħol. Din hija ovvjament it-tieni ran għax konna minna ran l-ewwel St. James u din hija t-tieni ran ta' Dear Pete. Ovvjament inbidlu ħafna affarijiet, improvjajna ħafna affarijiet, żdiedu wkoll biċċi tal-mużika differenti, eċċetera. Din il-produzzjoni ser tibda l-ħamis li ġej u tibqa' għaddejja sas-Sibt f'Teatru Salesian f'Taslima.